per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sursum corda, habemus ad Dominum. Haris leena muleu litim haptek, fdini lodwali urit kal helsin, ismal lubna birena yelisnulek, lisbahan yalin tisjet mazmin. Hayre mulei, hayr libmeut hasar nubna, utaitna l-ħajja wisseb fil-qawamin, fil-qana biex malek mal-qawma, niksbu r-rebħa f'saltnatek blat-tmiem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis l-lum dil-Quddiesa qegħdin nofruha għall-Lori Grima. U fil-Vanġelu se nerġgħu niltaqgħu ma' Ġesu li jiltaqa' mad-dixxiepli tiegħu. Illum ser jiltaqa' magħhom fuq ix-xatt tal-baħar fejn kienu jistadu. Ser jiltaqa' magħhom fil-ħajja ta' kuljum waqt xogħolhom. Ejjew nitolbu l-grazzja l-mulej jenna biex aħna x'inhi s-sitwazzjoni tagħna ukoll fija niltaqgħu mal-mulej. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-ktana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, intrid li fil-misteru tal-Għid iseħħ il-pat li bih ġajt ħabbibna miegħek. Għatina li ngħixu ta' bilħaq skont il-fidi li bil-ferħ niftqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix li saldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wara l-fejqan tal-Magħtub, waqt li Pietru u Ġwanni kienu qegħdin ikellmu l-Apostlu lill-poplu, resqu qudiemhom l-qassisin u l-kapijiet tat-Tempju u s-Sadduċej, għax ma felħux jisimgħuhom jgħallmu lill-poplu. U fl-istess qawmien ta' Kristu ixandru l-qawmien mill-imwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs sal-għada, għax kien ġa sar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu il-kelma emnu u l-għad tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada l-kapijiet tagħhom u x-xjuħ u l-kittiba ltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm Anna il-qassis il-kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u daw kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Għedu lill-apostli fin-nofs u staqsewhom: intom bliema qawwa jew fisem min għamiltuh dan? Pietru mimli bl-Ispirtu Sant wieġeb: kapijiet tal-poplu u x-xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna l-wieħed marid u biex dan fih. Mela kunu għafu intom ukoll u l-poplu kollu ta' Iżrael, jekk dan ir-raġel huwa hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, ġan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Din hi l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu, li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni, għax intom taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Salm. Il-ġebla imwarba mill-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjejdu li Iżrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjejdu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej għatina r-rizq. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej, Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxieb li ħdejn il-baħar ta' Tiberija, derilhom hekk. Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu it-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilea u li Zebedew u 2 oħra mid-dixxieb li tiegħu kienu flimkien. U xmun Pietru qalilhom: sejjer nistat. Qalulu: ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ, Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxieb li ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom: għandkom x'tiklu ħbieb? Le weġbuh. Qalilhom: wadbu x-xibka in-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħud. Id-dixxieplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru: il-mulej dan. Għalhekk xmun Pietru kif sama li kien il-mulej, xeħed fuqu il-libsa ta' fuqu għax kien għoddu weri u intafa il-baħar. Id-dixxiepli l-oħra billi ma kinux imbeda wisq mill-art
imma xi 100 metru biss, resqu bid-dajsa ikaxkru warajhom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qallhom Ġesu, newlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom keqbattu. Xmun Pietru tala fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut, ix-xibka ma nqasmitx. Qallhom Ġesu, ejjew kulu, imma ħadd mid-dixxiepli mas-sogra jistaqsih int min int, għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom. U hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxiepli wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk fil-Vanġelu tal-lum naraw li d-dixxiepli u il-Vanġelu jsemmi min kienu daw d-dixxiepli Xmun, Natanjel u li Zebedew, u hawnhekk isemmihom biex ikunu ta' xhieda biex in-nies meta nkitab il-Vanġelu ikun jistgħu jmorru u jfittxu di l-ġrajja hix vera jew le. U dawn id-dixxiepli kien hemm Pietru li mar lura għax-xogħol. Dan kien iż-żmien wara li Ġesu kien ġie imsallab, kien għadu ma neżilx fuqhom l-Ispiritu Santu, kien għadhom qegħdin jibżgħu, u Pietru ried jiekol xi ħaġa, ried jaqla xi ħaġa, u ħareġ biex jistad. Hawnhekk waqt din is-sajda l-affarijiet ma jiġux favorih. Għaddew lejl jistadu u ma qabdux ħut. Però din il-qisa frustrazzjoni ta' Pietru kienet ta' preparazzjoni għal laqa mal-mulej. Fil-fatt kif rajna kemm fis-Salm responsorjali kif ukoll fl-ewwel qari għandna vers li qed jiġi rrepetut, is-Salm 117 li jkwotah anke il-ktieb tal-Apostli. U jgħid hekk il-ġebla mwarba mill-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla mwarba mill-bennejja x'inhi? X'in kienu jkunu dak iż-żmien jaqtgħu il-ġebel mill-barriera billi kienu jaqtgħu bidejhom jagħmlu ħofra u jixpakkaw il-ġebel. Ġieli kien ikun hemm biċċa li ikun fiha xi għeruq, kienet tkun aktar ibsa. U x'in jaslu hemmhekk ma kinux ikunu jistgħu jaqtgħu aktar. Allura dik il-biċċa ġebla kienet tispiċċa mbagħad ikompli jaqtgħu madwarha u tiġi ġebla twila għolja qisha pilar. Imbagħad x'in jaqtgħu biżżejjed dik il-ġebla mwarba dejjem iwarbuha u jibqgħu jaqtgħu saf madwarha. X'in imbagħad tkun għolja biżżejjed u tiġi pilar imbagħad iqaxtuha. Imbagħad dawk it-tip ta' ġebel kienu jużawhom fil-kantuniera ta' djar biex jekk ikun għaddej xi karettun jaħbad mal-kantuniera ma jwaqqax il-ġebel, kienu jpoġġu nofsa fl-art taħt il-ħamrija jew ġol blat u n-nofs liħor ikun il-barra biex tkun soda, tkun qisha ta' pedament. Allura dik il-ġebla li fil-bidu warbu imbagħad saret il-ġebla li x-xewka tad-dar, il-kantuniera tad-dar, dik li taqqat ħajt ma' ieħor. U l-istess jista' jiġri fil-ħajja tagħna. Bħalma ġara il-dawn id-dixxiepli li kienu frustrati għax l-affarijiet ma ġewx kif riduhom huma, imbagħad dik l-istess ġrajja waslithom biex jarfu l-Ġesu. Waslithom biex jiltaqgħu ma' Ġesu u hemmhekk jagħmel il-miraklu u tkun konferma oħra li Kristu qam mill-imwiet.
Ejjew nitolbu l-mulej, ejjew nitolbuh illum jagħtina l-grazzja biex ma nintrabtux mal-idejat tagħna, biex ma nintrabtux max-xewqat tagħna, biex ma nintrabtux mal-affarijiet li jieħdulna l-enerġija, sew l-affarijiet sbieħ kif ukoll affarijiet bħal huma mard. Ejjew niftakru li ta' id-dinja jgħaddi kollu u l-mulej kapaċi jibdel l-affarijiet. Il-mulej kapaċi joħroġ il-fjuri minn ġo x-xewk. Kif tgħidilna l-istess Skrittura, il-mulej kapaċi jagħmel id-deżert mimli wart. Il-mulej kapaċi li fis-salib tagħna minnu joħroġ il-glorja. Li minn dik il-ħaġa li aħna nistkerru, il-mulej jista' fija jaħbi teżor. Ejjew nitolbu l-mulej il-grazzja biex jekk għadna ma skoprejniex it-teżor moħbi fid-diffikultajiet tagħna, ejjew illum nitolbuh il-grazzja biex dan iż-żmien tal-Għid jenna niskopru t-teżori moħbija fl-uġieħ tagħna. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew issa nkomplu nofru t-talbit tagħna flimkien ma' din it-talba li aħna niskopru it-teżori moħbija anke fid-diffikultajiet tagħna, fis-slaleb tagħna, hekk nofrulek Missier ħanin għal darb'oħra dawk kollha responsabbli mill-coronavirus. Il-mexxejja tal-pajjiżi biex jieħdu deċiżjonijiet għaqlija. It-tobba, in-nurses, il-familji tagħhom, dawk kollha morda li qegħdin imutu b'din il-marda. U dawk kollha li frott din is-sitwazzjoni li nsabu fija għax qegħdin id-dar qegħdin ibatu. Ibatu mulej l-erf u l-qawwa tiegħek biex din l-esperjenza ngħixuha skont il-qalb tiegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn ejdejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Wettaq mulej l-offerti tal-Għid li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li ninħallu minn kull irbit tal-art u nimtlew b'xewqat tas-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. Huwa l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għedda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej,
osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxibli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-dixxibli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar Flori, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-birt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u laqda li int trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Lil Kristu tal-ħdejja, jissid wis-sultan, Rebi fuq il-mew, għawiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mew, Kristu jisal tal-ħaj, Bejju issa nagħmlu flimkien hekk f'isimkom intom li qegħdin fi djarkom it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħix bisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. U sejju nduru lejn Omna Marija u jew nerġgħu nafdawla mill-ġdid din is-sitwazzjoni li nsabu fija bħalma f'Kana Marija qabżeti għalihom mingħajr ma talbuha, ejjew nittolbu lilha llum mod speċjali biex taqbes għalina quddiem Kristu biex jitara dak li għandna bżonn kemm bħala individwi kif ukoll bħala dinja. Ejjew nitolbu b'dik it-talba li talbitna stess minn din il-kappella. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.
il-maqdes ta' Pilu, infirxet id-dija, li tixet imħabetek, tana Marija. Ave, Ave